ننسم لكم مرحبا البروغرام news.mt. سمعنا هفنا دوار مالتا اللي قد تنبدل ما قاودش قد ينبدل وكل literalment ورا اللي راينا الشوليات اللي قدين يسيرو في تشيتا ديلا سنتو هارسا وكل لين بياتي صهرة اللي قدين ينبدلو دانو اللي السيرفيت تانا اللوم Stess waqt li fiċ-ċittà della kważi lest xogħol estensiv li se jwassal għal riżultat li se jitgawda minn kulħadd, il-Ministeru għall-Għawdex tefa' ħarstu fuq pjazzet oħra f'lokalitajiet differenti. B'investiment aktar minn 2 miljun euro, ix-Xewkija, Xara, Rabat Għawdex ser jaraw xogħol ta' tisbieħ li se jwasslu għal iżjed aċċessibilità u spazji miftuħa. Bħalissa biex wieħed jaċċessa Pjazza San Franġisk Victoria Għawdex irid jgħaddi minn triq pjuttost dejqa u traffikuża. Sitwazzjoni li l-Ministeru għall-Għawdex qed jara li tkun indirizzata. Ix-xogħol li qed taraw warajja se jwassal biex hawnhekk ikun hawn taraġġ u b'mod dirett il-persuni li jridu jmorru l-pjazza jgħaddu minn hawnhekk. B'investiment ta' 1,200,000 euro se jsir taraġġ li jaqgħad il-venda tar-Rabat ma' Pjazza San Franġisk. B'dan il-mod jonqos il-periklu għal dawk li jiffrekwentaw iż-żona. Ix-xogħol fuq iż-żona diġà beda. Il-perit responsabbli mid-disin tal-proġett, Sean Mikallef, spjega kif ix-xogħol se jkun maqsum fit-tliet fażijiet. Mela il-proġett ħajnqasam prattikament fit-tliet fażijiet. L-ewwel fażi ħatkun it-taraġġ li bħalissa ix-xogħol fuqu beda. It-tieni fażi ħatkun il-finishing ta' dan l-istess taraġġ u t-tielet fażi ħatkun l-embellishment ta' Pjazza San Franġisk. Dan il-proġett ħajkun fl-aħħar tal-ġurnata wieħed ħolistiku li ħajati dera isbaħ lil dan is-sit. Minn barra t-taraġġ se jkun hemm binja li ħażid il-karattru tal-Belt Victoria. Meta wieħed jasal fuq net tat-taraġġ se jgawdi minn belveder mill-isbaħ taċ-ċittadella u l-kumplament tal-panorami li toffri l-gżira Għawdexija. Dan billi se jkun hemm estensjoni fi Pjazza San Franġisk li anke se tkun ta' servizz għall-artisti u t-turisti. Ħajkun fiha wkoll sala għall-esibizzjonijiet. L-artisti Għawdex għandhom bżonn spazju fejn jistgħu jesebixxu x-xogħlijiet tagħhom u aħna qed noħolquhom dan l-ispazju. Ħanħolqu wkoll uffiċċju bħala tourist information. Is-sit hija faċċata tal-venda tal-linja, post fejn jifqgħu ħafna turisti, post li huwa kummerċjali ħafna speċjalment fil-ġranet tas-sajf. Huwa importanti, ħassejna l-importanza li jkun hemm post fejn dawn in-nies ifittxu u jsibu dik l-informazzjoni li jridu fuq il-Belt Victoria. Il-bidla fi Pjazza San Franġisk kienet ilha tinħass u dan fl-isfond li l-karattru tal-istess belt qed jinbidel. Fattur li qed iwassal għal dawn iż-żieda fil-kummerċ u l-ammont kbir ta' turisti li qed iżuru l-gżira Għawdexija. Lori Apap li qed jieħu ħsieb il-proġett stqar li din kienet ħolma għall-Ministeru ta' Għawdex u li se twassal biex tnaqqas l-inkonvenjent. L-iktar li se jibbenefikaw hawnhekk huma dawk in-nies li jieqfu mill-basis tal-venda minn hawnhekk u se jkun iktar aċċessibbli anke għall-isptar ġenerali ta' Għawdex, għax dawk li jinżlu minn hawn ma jkollhomx għalfejn jgħaddu minn dik il-bottleneck li hemm fit-tarf ta' Main Gate Street. Bottleneck li waqt li jkunu għaddejn il-vetturi jgħaddu uħokku mal-persuni. Jemmen li se tagħti spinta l-aspett kummerċjali. Nemmen hija li se jagħti spinta kbira kemm għal Pjazza ta' San Franġisk u kemm għal ħwienet li hemm fil-madwar. Mill-Pjazza ta' San Franġisk f'Għawdex inżilna għal dik tax-xara. Hawn ukoll osservajna x-xogħol li qed isir u li se jwassal għal dera ġdida ta' pjazza li għalkemm żgħira mid-daqs hija mfittxija minn bosta. L-istat li kienet fih il-pjazza tax-xara waslet lill-Ministeru għal Għawdex biex jagħtiha l-attenzjoni meħtieġa u jerġa' jagħtiha l-ħajja.
dan permezz ta' xogħlijiet estensivi spiża ta' 800 euro. Fost oħrajn qed isir xogħol fuq iz-zuntir tal-Knisja li nagħtilha dehra ġdida. Mhux biss għaddej xogħol ta' pavimentar u saret bidla fil-faċċata ta' djar fiż-żona tal-madwar u dan billi tneħħu cables mill-faċċati tal-bini. Il-ħidma għaddejja wkoll fi vjal 8 ta' Settembru bis-swit il-pjazza. Dan sabiex kif spjega Christian Zammit li qed jieħu ħsieb it-twettiq tal-proġett il-pjazza tax-xara tkun fl-aqwa stat. Resqet fil-fażi finali tagħha wkoll 8 September Avenue, vjal 8 ta' Settembru, illi fija nbidlu l-mejnijiet kollha, nbidel anke xi kalvers tal-ilma tax-xita, bankini ġodda u asfaltar mill-ġdid, issa jonqos it-tieni t-tieni passata ta' 8 September Avenue. Triq li kienet qiegħda fistat diżastruż illum hija triq mill-isbaħ. Xogħol simi li sar fil-pjazza tax-xara li wkoll qed tara bankini ġodda u iżjed il-qudiem se jkollha asfaltar ġdid kulur it-terrakotta. Ix-xewqa li jkun hemm bidla fil-pjazza tax-xara kienet ilha tinħass, għalhekk hemm entużjażmu biex ix-xogħlijiet li qed isiru jintemmu u x-xara jkollha sajf mill-aqwa. Ir-residenti tax-xara kienu interessati ħafna li jaraw li jsir proġett mill-isbaħ biex tkun embellix waħda mill-aktar pjazzas popolari f'Għawdex. Ovvjament l-inkonvenjent kien hemm ukoll, ġifieri u jiena jiddispjaċini li kien hemm ċertu inkonvenjent għar-residenti u anke għar-restorans, għal diversi restorans li hawn fil-pjazza peress li l-pjazza tax-xara kif qed ngħidu hi waħda ferm popolari anke fejn jirrigwarda catering. Però għall-Gazzetella issa resqin fil-fażi finali tax-xogħol u minn hawn ftit ġimgħa taħra nkunu qed naraw prodott mill-isbaħ li jkompli sebaħ wieħed mill-aktar postijiet popolari fil-gżira u ċija. Mill-pjazza tax-xara għar-raħal tax-xewkija. Għal numru ta' snin il-bini li qed taraw warajja kien totalment abbandunat. Kien għalhekk li l-Ministeru għal Għawdex ħal inizjattiva biex issir ħidma u dan il-bini jibda jitgawda mill-pubbliku. F'binja li tinsab fil-qalba tax-xewkija sar xogħol ta' restawri li ħareġ il-potenzjal ta' binja li tista' tkun ta' servizz għall-pubbliku. Dan billi żdied l-ispazju billi twaqqa ħajt li fetaħ spazju għall-pjazzetta. Il-perit Marjella Xwireb spiegat kif ix-xogħol li sar wassal biex tiżdied l-aċċessibilità fil-waqt li se joffri iżjed servizzi u faċilitajiet. Kien magħluq bħajt tal-imramma idur id-dawra kollu, jiġifieri minn barra ma kontx tkun taf x'għawa ġew. Dak il-ħajt neħħa biex issaħloqna dan l-ispazju pubbliku ejn tuża skopijiet pubbliċi li flimkien mal-wisa ta' triq u l-wisa tal-isqaq jagħti lok għal daqsxejn nifs ġolbin li hemm hawnhekk. Fil-fatt, żdiedu servizzi ta' toilets twaħħa l-lift biex ikun hemm aċċessibilità minn isfel u fuq fil-binja sar restawr fuq il-ħitani antiki li ġew imnatfa u mkaħlin mill-ġdid u tneħħa ċerta ħaxix li kienet jikber fil-fili. Barra minn dan qed isir pavimentar tal-pjazza u dan b'mod li toħroġ l-awtentiċità Għawdexija. Bħala disin bħala materjali ħanużaw materjal lokali għall-pjazza, l-hardstone lokali, imbagħad għandna travertin li ħatkun faxxa taħt fejn kien il-ħajt qabel biex jibqa' indikazzjoni ta' kif kien qabel u fit-triq u fl-isqaq ħajntuża l-porfido. Din hi parti mill-bidla li qed issir fil-gżira Għawdexija. Carmen Engwol li qed tmexxi l-proġett fix-xewkija spjegat il-ħidma li qed issir biex f'kull lokalità ikun identifikat element li wara li jsir xogħol fuqu ikun ta' servizz għall-pubbliku. Fil-każ tax-xewkija se jgawdu minnha għaqdiet tar-raħal ukoll. Hawnhekk pereżempju faċċata tal-post għaw il-gażin tal-banda u dawn ovvjament il-qudiem ikun jistgħu jużaw il-pjazza pereżempju jagħmlu huma matul sena jagħmlu kunċerti barra fi triq għan-nies u għalhekk issa se jiżdiedilhom l-ispazju il-qudiem jiġu offruti anke servizzi hawnhekk allura ir-rispons ma jistax ma jkunx pożittiv. Fi żjara li jagħmel News MT fil-gżira Għawdexija wieħed seta' jinnota l-bidla li qed tesperjenza l-gżira Għawdexija mhux mill-lat ekonomiku jew turistiku, bidla fid-dera ta' Għawdex li qed jinbidel minn kull aspett. Sa 5 snin ilu Malta kienet pajjiż tista' tgħid uniku però din id-darba f'sens ħażin. F'Malta ma kenniex divorzju. 5 snin ilu dan inbidel u aħna sena toħarsa lejn dak li ġara. Ħa
ħames snin ilu seħ dak li għal snin twal kien diskuss iżda qatt deċiż. Malta daħlet il-liġi tad-divorzju. Wara kampanja u riżultati storiċi pajjiżna fetaħ il-bieb għal xita ta' inizjattivi li waslu għal iktar drittijiet ċivili. Dik tad-divorzju kienet kampanja li bidlet ukoll il-mod kif issir il-politika Maltija. Tat l-ewwel sens ta' kemm moviment u iktar b'saħħtu mill-metodi tradizzjonali kif qal Evarist Bartolo, wieħed minn dawk involuti tassew f'dak iż-żmien. U l-gosti għajkiel li ħdimt ma' persuni li kellhom opinjonijiet politiċi differenti, ġejjin minn partiti differenti, u li qbilna fuq ħaġa waħda għalan ndaħlu dritt ċivili tad-divorzju biex nagħtu tama ġdida u ħajja ġdida lil dawk li għal xi raġuni jew oħra iż-żwieġ kien tkissrilhom u ridna li nagħtuhom tama oħra ġdida. Il-kampanja għal-vot ta' divorzju kienet infatti waħda mill-ftit li ma kienitx immexxija minn partiti politiċi, iżda mis-soċjetà ċivili. Bekk dan jitqies bħala mument storiku għal Malta għawdex. Staqsejna lil Ministru Bartolo x'kienet l-ewwel reazzjoni tiegħu kif tħabbar ir-riżultat. Jiena ferħan għax naħseb li beda staġun politiku ġdid f'pajjiżna. U naħseb li dak ma kienx kliem li sempliċiment għettu għax kont ferħan dakinhar, imma li x'nemmen li bidħul tad-divorzju f'pajjiżna, bidħul tad-dritt ċivili daqshekk importanti f'pajjiżna, nemme li fetaħ il-bieb għal drittijiet ċivili oħra. Fost dawn kien hemm id-dritt tal-identità tal-ġeneru u d-dritt ta' żwieġ ċivili bejn nies omosesswali. Punt ieħor storiku f'pajjiżna li minkejja tfixkil minn bosta entitajiet fl-2014 dan ġie fisseħ f'pajjiżna. Bis-saħħa hekk ukoll ftaħna triq għal liġi importanti ħafna li vera jgawdu minna ftit minn nies, imma meta tiġi għal drittijiet ċivili jinnemmen li kull persuna hija persuna, anke kif tkun waħda. Allura naħseb li anke il-liġi dwar l-identità tal-ġeneru hija importanti ħafna. Spjega wkoll kif id-drittijiet ċivili hija importanti l-għaqda, speċjalment fost in-nies li mhux neċessarjament se jibbenefikaw mill-introduzzjoni ta' dawn id-drittijiet ġodda. Din kienet kampanja mmexxija minn nies umani li kienu qed jaqsmu l-istejjer tagħhom mas-soċjetà. Minn dan il-lat il-Ministru Bartolo saħaq li s-soċjetà Maltija inbidlet għal waħda li tiġġieled għad-drittijiet ċivili ta' ħadd ieħor. Ma kienx ħaġa li qed nagħmlu għalina personali u fil-fatt kull fejn daħal id-divorzju daħal bl-appoġġ ta' dawk li ma kellin bżonnu. Għall-ħares id-drittijiet ċivili jiġġieldu favurhom biss dawk li għandhom bżonnhom u allura rajt is-soċjetà tinbidel minn dak il-lat. Innota wkoll ċertu tfixkil li rat il-kampanja minn entitajiet bħalma hija l-Knisja. Huwa saħaq li dawk li kienu jitkellmu favur l-introduzzjoni tad-divorzju ma kinux qed jagħmlu dan bil-għan li jnaqsu l-valur tas-sagrament taż-żwieġ jew li jidħlu f'kruċjata mal-Knisja. Jemmen li f'Malta hawn biżejjed tal-ħin nisrani biex iż-żwieġ xorta jkun meqjus bħala xi ħaġa sagra minkejja l-liġi tad-divorzju. Din il-liġi xorta taħdem favur familja magħquda. Fil-fatt, id-divorzju jingħata biss lill-koppji li jkunu għamlu minn tal-inqas 4 snin separati u li jassiguraw li qed jonoraw kuntratt ta' separazzjoni, speċjalment meta dawn ikollhom it-tfal flimkien. Ejja naraw kif ngħinu biex kemm jista' jkun jirnexxu żwieġijiet, biex kemm jista' jkun jirnexxu familji għax fl-aħħar mill-aħħar relazzjonijiet tajbin. Għax dik l-importanti relazzjonijiet tajbin. Ninsabu grati lejn l-appoġġ kbir li qegħdin ittuna fil-portal tagħna one.com.mt. Għandna bżonn dejjem aktar li intom taqraw l-istejjer tagħna li intom tagħmlu xejr tagħhom u li intkom tkunu protagonisti billi tagħlu kummenti u billi anka intom tatuna l-istejjer tagħkom fuq onenews@one.com.mt. Infakarkom ukoll li għandna paġna fuq Facebook u channel fuq YouTube. Grazzi tal-li kontu maħna l-kumplament tas-serata t-tajba.